Għatem mistoqsijiet kbar minn fejn il-kap nazzjonalista Adrian Delija ġab 55,000 euro biex jibda jħallas parti mit-taxxa li naqas milli jħallas lid-Dipartiment tat-Taxxa. Min investigazzjoni li għamlet il-Gazzetta Kulħadd irriżulta li miż-żmien li qal li m'għandux cash flow sa meta għamel dan il-pagament lil tat-taxxa ma bih ebda kumpanija li seta' jdaħħal flus minna biex iħallas it-taxxa. Adrian Delija għad għandu isma f'Equitas Management Limited u Equitas Trust and Fiduciary Limited. Id-ditti li minnhom kien jiddikjara li jdaħħal 210 euro s-sija. Għadu wkoll f'Carnaby Limited, Evolve Consultancy Limited u Frankef Limited, fil-waqt li għad għandu wkoll sem f'Patience Development Limited. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista spjegaw kif il-mistoqsija li qed idik li kieku neħħa xi waħda minn dawn is-sitt kumpanniji bejn Diċembru u Marzu kienu kun hemm spjegazzjoni ċara dwar minn fejn ġew il-flus, iżda m'għamel xejn minn dan. Minflok qal biss game over biex jipprova jagħti impressjoni lil Malta li kien ħallas it-taxxa kollha tiegħu, però mbagħad il-Gazzetta Kulħadd żvelat li kien baqalu jħallas iktar minn dak li diġà ta'. Fil-fatt Delija baqalu jħallas 65,000 euro. Bimkejjem fil-Partit Nazzjonalista jgħidu li ma jaħdux bi kbira li Delija jerġa' jsib il-cash biex iħallas f'daqqa. Li żguru li Delija baqalu ħafna xi wieġeb.